Jiena żilt l-episodju tal-kruċifissjoni ta' Kristu, propju għaliex laqatni x'kiteb il-priġunier fejn esprima d-dispeċir tiegħu quddiem il-vjolenza insensata li sofra Kristu, li kien innoċenti, vjolenza insensata li tiġi mill-priġunieri stess, li kienet riflessiva, u tiġi anke minn dak li naraw fuq l-aħbarijiet, eċċetera. Fil-fatt imbagħad bħala arti għażilt li niddialoga miegħu b'dan il-mod billi għażilt li nirrappreżenta mhux il-Kristu per se, imma lil-Sandiżma, dak li nafuh bħala Sandiżma l-ħalliel it-tajjeb, li kien l-ewwel wieħed li dar fuq Kristu u ħabbar is-saltna tal-għax qallu ftakar fija la tkun fis-saltna tiegħek. F'dak il-mument ħareġ is-sabiħ ukoll tas-sejħa ta' Sandiżma.